Il-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija hija mħasba dwar in-nuqqas ta' sostenibilità fis-settur tal-kiri f'pajjiżna. Fistqarrija maħruġa matul il-jum il-Kamra tal-Kummerċ qalet illi fejn jidħlu l-kirjiet ma nistgħux nibqgħu bl-istatus quo u għalhekk resqet numru ta' proposti konkreti li jinkludu reviżjoni tal-kriterji li jistabbilixxu minu eliġibbli għall-IIP, analiżi dwar kemm hawn proprjetà vojta f'pajjiżna, direzzjoni ċara lill-awtorità tal-ippjanar. U li nassiguraw illi f'pajjiżna jkollna proprjetajiet illi kulħadd jaffordja. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia ilu xhur sħaħ jitkellem u jenfasizza fuq il-ħtieġ li jinstabu soluzzjonijiet b'konsultazzjoni ma' dawk kollha interessati. Dan għaliex is-sitwazzjoni tal-kirjiet qed tolqot eluf ta' familji u ħaddiema u mhux biss lill-persuni meqjusa fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà. Fl-istqarrija tagħha l-Kamra tal-Kummerċ tagħmel referenza għall-effetti li qed tħalli l-mossa tal-Gvern li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni. Tinsisti fost oħrajn li qed isir bini bla rażan, bini li jaf jibqa' vojt la darba pajjiżna jaffaċċja ċiklu ekonomiku negattiv. Il-Kamra tal-Kummerċ tuża klimi bes ferm fil-konfront tal-famuża White Paper illi tant ftaħar biha l-Gvern u tinsisti illi din ma toffri l-ebda soluzzjoni fit-tul għall-problemi tal-kerjiet. L-istqarrija tem billi tirmarka li l-Maltin ma jistgħux jibqgħu ħalsu żieda wara l-oħra fil-prezz tal-akkomodazzjoni.